Nek sanaddu biex nisimaw il-vuċi sabiħa kanzonetta Int u jien dal-miliet. Ivan. Il-ġranet tal-miliet kulħadd kien ferħan biġaru ħalli nżejnu l-klassijiet mill-iskola għaddu trina forsi nirbħu xi bambin wara ġiri għalant il-nanna biex tatina biskuttin imma illum għadda ftit żmien it-tfulija għaddit riħ mingħajr waqfin. Il-miliet jiġi kull sena x'valur għandu fost il-ġemma kun int li tnissella daf dal-miliet. Abbatin il-koll niltaqgħu għal-qudiesa tal-miliet wieħed minna jgħid il-pritka bqija nisimgħu fiskiet wara lura d-dar ninġabru tazzate u xi pudina imbat wara taħt is-siġra naraw x'rigal seritina imma illum għadda ftit żmien it-tfulija għaddit riħ mingħajr waqfin. Il-miliet jiġi kull sena għal xi ħut iqabbeż dema kun int li tnissel ferħ f'dal-miliet. Illum kbirna u żmien għadda ħadd ma jerġa' jġib iż-żmien it-tfulija tal-imħabba isa fjura fl-isbaħ ġnien iżda f'qalbna nibqgħu nożżu il-memorji u drawiet żmien li jibqa' jgħix ġo qalbna żmien li jnessi kull inkwiet imma illum għadda ftit żmien it-tfulija għaddit riħ mingħajr waqfin. Dan iż-żmien tal-miliet insa l-firda insa l-ġlied kun int li tnissella daf dal-miliet. Flimkien dal-miliet intu jien dal-miliet flimkien dal-miliet li naqdu l-koll f'dal-miliet. Għanċo xmulek dan it-tra. Kolla din il-pest fuqek. Insekt kun kal-meżar.